A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. L-aktar eżis ejjew nitlu fil-preżenza ta' Alla. Ejjew ngħaddu dawn il-mumenti flimkien ma' Ġesu li jkellimna, li jimxi magħna, li jtaffi wkoll il-weġġat tagħna. Ġesu li jtina wkoll direzzjoni għax huwa t-triq, il-verità u l-ħajja. Illum fil-Qudiesa nitolbu ħafna għall-insara persegwitati. Illum Ġesu fl-Evanġelu jsemmi l-persekuzzjoni li għaddu minna daw kollha li jimxu warajh. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Int li lqajt b'imħabba kbira l-indiema ta' Pietru, mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li wett il-ġenna lil ħallil niedem fuq salib, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għaliha, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla, fil-providenza tiegħek li ħadd ma jista' jifhimha, inti trid li l-Knisja tissieħeb ma' ibnek fid-dbatijiet tiegħu. Għamel lill-fidili tiegħek imħabtina l-imħabba ta' ismek jimtlew bl-ispirtu tas-sabar u tal-imħabba biex jagħtu lid-dinja xhieda tajba u sewwa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, is-Sultan Baltasar għamel ikla kbira lill-erf mal-kbarat tiegħu. U quddiem dawn l-erf qabad jixrob l-inbit. Kif daq l-inbit, Baltasar bagħat iġib it-tazza tad-deheb u tal-fidda li missieru Nabukadnossor kien ġib mit-Tempju ta' Ġerusalemm biex minnhom jixrob is-sultan u l-kbarat tiegħu. In-nisa tiegħu u l-konkubini l-oħra li kellu. Imbagħad daħlu it-tazzi tad-deheb li kienu nġibu mis-santwarju ta' Alla f'Ġerusalemm. U minnhom xorob is-sultan u l-kbaratu, in-nisa tiegħu u l-konkubini li kellu. Xorbu l-inbit u faħru l-allat tad-deheb u tal-fidda, tal-brons u tal-ħadid, tal-injam u tal-ġebel.
Minnu fih ħarġu swaba ta' id ta' bniedem u bdew jikdbu biswit il-gandlier fuq il-ġir tal-ħajt tal-palazz tas-sultan. Is-sultan ra dik lied miftuħa i u tikteb. Imbagħad is-sultan wiċċu tbiddel u ħsibijietu ħażduh. Il-ġogi ta' ġenbejh inħallu u rkubtejh bdew iħabbtu ma' xulxin. Imbagħad daħlu lil Daniel quddiem is-sultan. Is-sultan qabad jgħid lil Daniel: Inti u Daniel min uliet lit-turufnati ta' Ġuda, dawk li s-sultan missieri kien ġieb minn Ġuda? Jien smajt fuqek li jint għandek fik l-ispirtu tal-Allat u li fik instab dawl, għaqar u erf li ma bħalu. Jien smajt fuqek li inti tista' tagħti tifsir u tħor problemi tqal. Issa jekk tista' taqra l-kidba u tarrafni t-tifsira tagħha, int tilbes il-porpra u l-kullana tad-deb ma' għonqok u tkun it-tielet fil-ħakma tas-saltna. Imbagħad Daniel wieġeb u qal quddiem is-sultan: ħajjibqgħu għalik ir-rigali tiegħek u d-doni tiegħek agħtihom lil ħaddieħor. Madankollu il-kidba naqra ilu lis-sultan u nagħtih it-tifsira tagħha. Int trid titolla fuq sit ismewiet. Ġabulek quddiemek it-tazzi tat-tempju tiegħu u minnhom xrob l-inbit int u l-gbarat tiegħek, in-nisa tiegħek u l-konkubini li għandek. U faħħart l-Allat tal-fidda u d-deb, tal-brons, tal-ħadid u tal-ħatab li la jaraw, la jisimgħu u lanqas jarfu, imma li l-Alla fidejh tinsab ħajtek u traqatek kollha, inti ma tajtux ġieħ. Imbagħad minn qudiemu kien mubgħu tarf ta' id u kidba li din kitbet u din il-kidba inkitbet Mene Teqel Parsin. It-tifsira tal-kliem hija din: Mene, Alla qat illi jiem ta' saltnatek u tema. Teqel, inti żint fil-miżin u kont misjub nieqes fil-pis. Parsin, saltnatek imaqsuma u mogħtija lill-Medi u lill-Persjani. Il-kelma tal-Mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku xemx u qamar il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku kwiekeb tas-sema il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku xita u nida kollha il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku ir-rieħ kollha il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birek nar u sħana il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birek bart u ksieħ il-Mulej. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-Mulej u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jixktu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfawkom il-ħabs u joħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi.
Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom. Toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom. Għax innagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerrieħ. U jitradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u li xi wħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobotkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej. It-tifħil lilek Kristu. Il-ħadd li għadda ċelebrajna il-festa solenni ta' Kristu Sultan tal-ħolqien kollu u issa qegħdin inħejju ruħna biex minn hawn ftit tal-jiem oħra nibdew l-Avvent, żmien liturġiku ġdid. Ġesu huwa Sultan tal-ħolqien kollu għax huwa s-Sultan tal-qlub tagħna. Ġesu m'għandux fuq rasu kuruna tad-deheb b'ġawar prezzjużi, imma Ġesu huwa Sultan fuq is-salib. Ġesu huwa Sultan u għandu f'rasu kuruna tax-xewk għax Ġesu jagħti lilu nnifsu lilna b'qadi, b'eżempju. U bħalma Ġesu bata meta miet fuq is-salib għalina, inkurunat nerġa' ngħid b'kuruna tax-xewk, Ġesu kien qed jagħtina l-aqwa eżempju ta' meta hu kellimna dwar il-persekuzzjoni li jgħaddu minnha daw kollha li jimxu warajh. Skont statistika reċenti li anki ssir ta' kull sena, madwar 5,000 nisrani ixerdu demmhom għall-Kristu kull sena. Hemm pajjiżi fejn nisimgħu bil-persekuzzjoni tal-insara, bħal fin-Niġerja, bħal fis-Somalja, bħal fis-Sudan, imma anke f'pajjiżi meqjusin liberi, pajjiżi fid-dinja libera, imma fejn kien hemm persekuzzjoni sottili fina kontra l-insara. Għax inti tkun nisran, għax inti ikollok valuri insara, għax għandek prinċipji insara, forsi titlef promozzjoni, ma jtukx dak li ħaqek, forsi ipoġġuk fil-ġemp, u di tkun persekuzzjoni bil-pulit, imma teżisti wkoll. Ġesu qiegħed jassigurana u jgħidilna li aħna li nimxu warajh sa ngħaddu minn persekuzzjoni. U Ġesu qiegħed jaqgħuilna qalbna wkoll għaliex qed jgħidilna anke meta jippersegwitawkom, jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqafli jew imerrieħ. Tibżax tagħti xhieda l-Kristu. Tibżax tkun differenti. Tibżax twassal messaġġ pożittiv anke jekk ħadd ieħor forsi jgħajjar lill-oħrajn jew iweġġal dak li jkun jew jipprova jimxi mal-kurrent għax hekk hija l-moda. Tibżax tkun fidil lejn Ġesu u l-prinċipji li hu jallimna. Smajna llum fl-ewwel qari silta interessanti ħafna mill-ktieb tal-profeta Danjeel. U hekk għandna eżempju ta' ħakkiem Baltasar jew Beltessar jew Beltassar li kien arroganti. Għaliex? Għaliex kif kienu jagħmlu dak iż-żmien meta pajjiż jirbaħ lil pajjiż ieħor, x'kienu jagħmlu? Kienu jieħdu l-affarijiet eżies tal-kult minn xi tempju u jiddisprezzawhom. Hawnhekk x'ġara. Hawnhekk daw kienu ħadu ħwejjex qaddisa tazzi tad-deheb u tal-fidda mit-Tempju ta' Ġerusalemm. U biex juru li huma r-rebbieħa dawn il-Babiloniżi
iddisprezzaw dawn l-oġġetti, użawhom waqt ikla. Aħna llum ngħidu għamlu sakrileġġ. Kemm huwa importanti li aħna narfu x'vera ir-responsabilità tagħna li aħna jkollna wkoll rispett lejn il-ħwejjeġ qaddisa, ikollna rispett lejn id-dar ta' Alla, l-imġiba tagħna fid-dar ta' Alla. Imma sakrileġġ jista' jseħħ ukoll meta xi ħadd minna forsi jitqarben meta mhux f'sitwazzjoni li għandu jitqarben minħabba raġuni jew oħra, u għalhekk tajjeb aħna narfu il-kol kemm aħna ir-responsabilità li għandna li nkunu fi stat li nistgħu nirċievu l-Ġesu, niċċelebraw is-sagramenti bl-aħjar mod, mhux għax xi ħadd minna qatt jista' jistħoqlu, imma li nagħmlu minn kollox biex aħna nkunu kif jixtieqna l-mulej u ma nkunux ta' disprezz kif għamel dan is-Sultan Beltassar. Nieqaf biss fuq kelma waħda li hija kelma li tqanqal fina kurżità dan l-episodju fejn Dered Diklit li kitbet dawk it-tlet kelmiet fuq il-ħajt waqt l-ikla li kienu qegħdin jagħmlu. Mene tekel farsin. U naqaf biss fuq il-kelma tekel li Daniel jinterpreta. Inti żint fil-miżien u kont misjub nieqes fil-pis. Hawnhekk mhux qed jitkellem fuq xi dieta meta inti terġa' tintiżen biex tara ftit jekk inqaxx jew jekk żidx. Imma hawnhekk tajjeb nirriflettu fuq x'hemm nieqes fina. Aħna fina jew fik jew fija hemm nieqsa l-imħabba, hemm nieqsa il-paċenzja, hemm nieqes ir-rispett lejn ħaddieħor, lejn dinjità ta' ħaddieħor. Hija nieqsa l-onestà jew is-sens ta' impenn. Irrifletti ftit fuq dwar dak l-aspett li forsi inti qed tkun nieqes jew nieqsa minnu. U għalhekk illum nitolbu f'dil qudiesa mhux biss li nsara persegwitati, imma wkoll nitolbu wkoll biex aħna il-mulej ma jsibniex neqsin minn dak li jixtieq jara fina, dak li huwa tajjeb, il-valuri tal-Vanġelu, il-prinċipji li għallimna Ġesu. U għalhekk ejjew illum ukoll inħallu dal-kliem li tlabna fis-salm responsorjali jimla l-qalb tagħna. Kemm il-darba aħna nippruvaw nkunu fidili lejn il-mulej b'qalbna kollha. Tassew ngħidulu kif għamilna llum faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Mulej Missier Qaddis, aħna nresqulek it-talbiet tagħna, nitolbuk għall-mexxija kollha tal-ġnus biex ma jħallux l-arroganza, is-supervja taħkimhom, imma jfittxu l-ġid komuni u l-ġid tal-popli kollha. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għall-insara persegwitati, għamel jibqgħu jżommu sħiħ sal-aħħar. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Niftakru fil-morda kollha dawk li qegħdin ibatu minħabba persekuzzjoni, minħabba mart, minħabba xi forma ta' inġustizzja biex int mulej tgħinhom u tagħmilhom kuraġġ u tlaqqahom ma' nies li jistgħu jgħinuhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Aħna noqorbu tmiem tax-xahar ta' Novembru nitolbu għall-eżies mejtin kollha tagħna. Għamel mulej li huma jaraw wiċċek għal dejjem. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u għatina l-għajnuna tiegħek biex aħna f'kull ma ngħidu u nagħmlu nugu l-fedeltà tagħna lejk u lejn xulxin. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti flimkien mat-talb umli tagħna biex il-qaddejja fidili tiegħek ippersegwitati mill-bnedmin iħossu ruħhom ferħana li qegħdin jissieħbu ma' Kristu ibnek fis-sagrifiċċju tiegħu u jifhmu li jisimhom u miktub fis-sema ma' dak tal-mażulin tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U Alla Missier li tista' kollox bibnek Ġesu Kristu Sidna inroddulek ħajru nfaħruk għall-ħidma tiegħek fid-dinja. Għalkemm il-bnedmin jinsabu mifruda minn xulxin minħabba l-ġlied u t-tilwin bejniethom, aħna nafu għax ġarrabnieh li inti tbiddel il-fema tal-bnedmin biex jerġgħu jinħabbu bejniethom. L-Ispirtu Qaddis tiegħek għanqal il-qlub biex dawk li kienu wedewwa ta' xulxin jerġgħu jinħabbu bejniethom. Dawk li kienu wieħed kontra l-ieħor jieħdu bidejn xulxin u l-popli kollha jfittxu li jkunu ħbieb. Bil-qawwa tiegħek dawk li jħobbu l-paċi waqfu l-ġlied, jirbħu l-mibeda bil-maħfra u jpattu id-deni bil-ġid. Għalhekk jeħtieġ li aħna nroddulek ħajr u nfaħruk mal-kori kollha tal-anġli li qatt ma jedewwix għandu l-kobor tiegħek u jgħidu Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Missier ħanin int li taħkem fuq kull seta' aħna nberkuk bibnek Ġesu Kristu Sidna li ġi fostna f'ismek. U l-kelma li biha l-bnedmin isalvaw, lit li int tagħti lill-midinbin, it-triq li minna jaslinna slim tiegħek. O Alla, Missier tagħna l-koll, meta aħna tbedna minnek int reġġajtna għandek b'Ġesu Kristu ibnek li tajtu għall-mewt biex aħna nitħabbu miegħek u nħobbu l-xulxin. Għalhekk aħna niċċelebraw il-ħbiberija miegħek li ħejja Kristu għalina nitolbuk biex tqaddes bil-barka tal-Ispirtu tiegħek dawn l-offerti aħna qegħdin nagħmlu dak li ordnanna ibnek. U meta wasal biex jagħti ħajtu ħajsalvana, waqt li kien fuq il-mejda mal-apostli tiegħu, ħaf idejh il-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol f'dak il-lejl ħal-kalċi waqt li xandar il-ħnina tiegħek taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Mulej Alla tagħna, ibnek ħallinna dan ir-ran ta' mħabtek. Għalhekk aħna qegħdin nagħmlu t-tifkira tal-mewt u l-qawmin tiegħu għall-ħajja. Nofrulek dak li inti stess tajtna, is-sagrifiċċju tal-ħbiberija sħiħa tagħna miegħek. Missier Qaddis nitolbuk ilqana l-koll ma' ibnek u b'din it-qarbina li se nagħmlu għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajbiet minn fostna kull ma jifridna u jżommna f'xirka waħda mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet kollha, mal-poplu tiegħek kollu. Għamel il-Knisja tiegħek tkun għall-bnedmin kollha sinjal ta' għaqda u għajn ta' slim.
kif ġbartna u madwar il-mejda ta' ibnek, frabta ta' mħabba mal-Verġi Mqadsa Marija Alla, ma' żewġa San Ġusepp u mal-qaddisin kollha. Hekk iġbor il-bnedmin ta' kull sura u ta' kull xorta, ta' kull ġens u ta' kull ilsien, biex jissieħbu flimkien faqda sħiħa bejniethom madwar il-mejda tiegħek ta' dejjem f'dinja ġdida fejn tiddi l-milja ta' sliem bi Kristu Sidna. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja atina l-paċi. Danu Ġesu, il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nub tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu mulej bil-qawwa ta' dan is-sagrament wettaq il-qaddejja tiegħek fil-verità u wejn il-ħutna l-insara li jinsabu mħabtin biex jerfgħu bis-sabar is-salib wara ibnek u minkejja kull awġ jibqgħu dejjem jagħtu xhieda tal-isem tagħhom ta' nsara bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikhom Alla li jista' kollox, il-Missieru Liben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-mulej. Inroddu ħaj lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-Qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta.
Y eso Jesús lo dice claramente cuando manda a los apóstoles a llamar para el banquete de ese Señor que lo había preparado. Dice, vayan y traigan a todos, jóvenes y viejos, sanos, enfermos, justos y pecadores, todos, todos, todos. En la iglesia hay lugar para todos. Padre, pero yo soy un desgraciado. ¿Hay lugar para mí? Hay lugar para todos. Repita conmigo, todos, todos, todos. No se oye, otra vez. Todos, todos, todos. Y esa es la iglesia, la madre de todos. Hay lugar para todos. El Señor no señala con el dedo, sino que abre sus brazos. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla ta' nisma' t-talb tagħna ħlesejna waqaf maħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħulġena l-irbeħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum agħtina llum aħfrilna d-nubietna bħalma nafru lil minnu ħati għalina.
La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għaffirna dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mit-tinbijin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem akkumpanjata mill-anġli. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża ta' kuljum għatina llum għaffirna dnubietna bħalma nafru l-minuħa għalina.
La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet inkurunata Sultana tas-sema u tal-art mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobża dak il-jum għatina llum finna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla tlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tama tagħna slima lik. Lilek ingħajtu għax aħna turufnatu li teva. Lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa
Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. خبز هذا كل يوم أعطينا اللوم اغفرنا ذنوبنا بحال ما نغفر للمنو خطيئة علينا لا تدخلنيش في التجريب بس دخلنا من الدين أمين. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم مالا اطلب علينا متنبي نسا في الساعة الموت تاعنا أمين. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كيف كمل بدو الساو دايم يبقى الدايم تدايم أمين. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. الداو تدايم يدليلا. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. مولاي هنينا. Kristu ħnina. كريستو هنينا. Mulej ħnina. مولاي هنينا. Kristu smana. كريستو اسمعنا. Kristu il-qattal btana. كريستو القتال بتاعنا. Missier etern Alla. هنا لينا. Iben Alla li fdejt id-dinja. هنا لينا. Spiritu qaddis Alla. هنا لينا. Trinità qaddisa Alla wieħed. هنا لينا. Imqazza Marija. اطلب علينا. Imqazza Omm Alla. اطلب علينا. Imqazza xebba ta' xbejbiet. اطلب علينا. Om ta' Kristu. اطلب علينا. Om il-Knisja. اطلب علينا. Om tal-ħnina. اطلب علينا. Om tal-grazzja talla. اطلب علينا. Om muxebba. اطلب علينا. Om it-tama. اطلب علينا. Om li żjed safja. اطلب علينا. Om iżjed nadifa. اطلب علينا. Om bla teba. اطلب علينا. Om tistħoq l-imħabba. اطلب علينا. Om tal-aġeb. اطلب علينا. Om tal-pariri tajjeb. اطلب علينا. Om ta' min ħalaqna. اطلب علينا. Om ta' min salvana. اطلب علينا. Xebba kollok għaqal. اطلب علينا. Xebba tistħoq kull qima. اطلب علينا. Xebba tistħoq kull foħrija. اطلب علينا. Xebba kollok seta. اطلب علينا. Xebba kollok nina. اطلب علينا. Xebba dejjem marbuta malla. اطلب علينا. Mera tal-qdusija. اطلب علينا. Tron tal-erf. اطلب علينا. Bidu tal-ferħ tagħna. اطلب علينا. Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب علينا. Amara ta' kull grazzja. اطلب علينا. Amara ta' kull tiba. اطلب علينا. Warda mistika. اطلب علينا. Togi ta' David. اطلب علينا. Togi ta' lavorju. اطلب علينا. Dar ta' deb. اطلب علينا. Arka ta' rab tal-ġdida. اطلب علينا. Bib ta' sema. اطلب علينا. Kewba ta' filodu. اطلب علينا. Saħħa tal-morda. اطلب علينا. Ken tal-midinbin. اطلب علينا. Farax tal-migranti. اطلب علينا. Farax tal-imniktin. اطلب علينا. Għajnuna tal-insara. اطلب علينا. Sultana tal-anġli. اطلب علينا. Sultana tal-patriarki. اطلب علينا. Sultana tal-profeti. اطلب علينا. Sultana tal-apostli. اطلب علينا. Sultana tal-martri. اطلب علينا. Sultana tal-konfessuri. اطلب علينا. Sultana tal-verġni. اطلب علينا. Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب علينا. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. اطلب علينا. Sultana mtella s-sema. اطلب علينا. Sultan tal-Rosarju mqaddes. اطلب علينا. Sultan tal-familja. اطلب علينا. Sultan tal-paċi. اطلب علينا. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي. Ħaruf tallet neħid nubit tad-dinja. هنا لينا Itlob għalina qaddisom Malla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għati l-inna għaddeja tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini nkunu meħlusa midwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikil Arkanġlu. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-spirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا. San Sebastian Martri, اطلب علينا. San Turrokku, اطلب علينا. San Paul Missirna, اطلب علينا. San Publiu, اطلب علينا. San George Preka, اطلب علينا. Beato Nazio Falzon, اطلب علينا. Beata Deodata Pisani,
itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu, o Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk tinqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk tinħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u Immakulata Kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.